L-ispiritwalità nisranija neċessarjament hija spiritwalità li tpoġġi l-persuna fiħdan komunità fil-Knisja. In-nisrani mingħajr il-Knisja, in-nisrani mingħajr il-komunità ma jeżistix, eżisti. U għaldaqstant parti mill-ħajja nisranija tagħna dejjem irid ikollha d-dimensjoni tal-għaqda tal-komunità. U il-Ġwanni Pawlu t-tieni jagħti hekk diversi elementi ta' din l-ispiritwalità li jinsabu f'dik l-ittra li jettilkom Novo Millennio Ineunte fil-paragrafu 43. U hemm minnhom Ġwanni Pawlu t-tieni jikteb hekk. L-ispiritwalità tal-komunjoni tfisser fuq kollox il-qalb tikkontempla it-Trinità li qed tgħix fina u li d-dawl tagħha jeħtieġ li nkunu nafu narawh fuq il-wiċċ tal-aħwa tagħna madwarna. Mela, il-punt ta' tluq ta' din l-ispiritwalità eżistijej skont Ġwanni Pawlu t-tieni li nikkontemplaw it-Trinità ġewwa fina. U kemm sabiħa li dinha ma titlaqx minn xi ħaġa minn dak li inti se tagħmel, ma titlaqx minn dak li inti ħatoqgħod fejna fien toqgħod taħseb ara jien għandi ngħixek ngħix dan il-mod, le. Titlaq mill-għarfien li Alla jammar ġewwa fik. Alla Trinità jammar ġewwa fik. Ma ninsewx il-kliem li jgħidilna San Pawl li aħna tempju tal-Ispirtu Qadis. Fina jammar Alla. U din eżisti tajjeb li aħna nkunu konxi tagħha. Ġwanni Pawlu t-tieni tgħid irridu nikkontemplaw it-Trinità ġewwa fina. Irridu nitolqu mill-fatt li Alla Trinità verament jammar ġewwa fija. U meta nħares li ħaddieħor, meta nħares li il-persuna l-oħra, ma rridx inħares liha sempliċement bħala persuna, imma bħala tempju ta' Alla. F'dik il-persuna tista' tkun l-iktar waħda li inti ddejqek, l-iktar persuna li inti l-bot minna, l-iktar persuna li int ma tistax taħfer fil-ħajja tiegħek, f'dik il-persuna jammar Alla. Anka jekk ħanidek daqsib forsi b'nofs ċajta, għandek bżonn tromba biex taraħ ġewwa fiha. Għaliex forsi l-attitudni tagħha ma tirriflettix il-preżenza tal-Alla ġewwa fiha, imma l-isfida tagħna titlaq propju milli nikkontemplaw. Li tikkontempla jfisser tħalli l-qalb tiegħek tintaqa' mal-qalb tal-Alla li huwa ġewwa fik. Jiġifieri mhuwiex ħafna raġunamenti tal-moħħ, però hija esperjenza tal-qalb. F'kelma waħda li tikkontempla t-Trinità ġewwa fik li tagħmel esperjenza ta' Alla li tassuhu jammar fir-ruħ tiegħek. It-tieni ħaġa li jgħidilna Ġwanni Pawlu t-tieni din, l-ispiritwalità tal-komunjoni tfisser li nkunu nafu nħarsu lejn ħutna fil-fidi fl-għaqda kbira tal-ġisem mistiku u għalhekk inqisuhom bħala biċċa minni. Hija kelma ħafna qawwija din li jgħidilna Ġwanni Pawlu t-tieni, illi biex nifhmuha rridu nifhmu ftit anke dak li San Pawl jgħallem fl-ewwel ittra tiegħu il-Korintin meta jitkellem mill-ġisem mistiku ta' Ġesu. Meta juri kif aħna il-kol maqudin ħaġa waħda ma' Kristu li hu ras tagħna. Aħna li għandna funzjoni differenti f'dan il-ġisem ta' Kristu, però huwa ġisem li huwa maqud fir-rabta tal-Ispirtu, fir-rabta tal-imħabba. Ifisser jekk inżommu din l-immaġni tal-Knisja, l-Knisja bħala l-ġisem mistiku ta' Ġesu, allura nifhem illi sieħbi nisrani ieħor mhuwiex sempliċement nisrani li m'għandu l-ebda relazzjoni miegħi. Ġifieri idejk mhijiex saqajk, imma idejk għandha relazzjoni ma' saqajk inkwantu li hija parti minn ġismek. U l-istess ħaġa sistijej iridu nħarsu lejn xulxin bħala nsara. Ħaddieħor huwa biċċa minni. U din eżistijej hija sfida għalina. Hija sfida li ħafna drabi aħna il-ħajja tagħna nisranija irridu ċejnija għar-relazzjoni tiegħi ma' Kristu. U din hija perikoluża. Hija perikoluża għaliex hija verità, imma mhijiex verità sħiħa. Ir-relazzjoni tiegħi ma' Ġesu ċertament li essenzjali fil-ħajja nisranija, però mhijiex kollox. Ir-relazzjoni tiegħi ma' Ġesu hija fiħdan il-Knisja, fiħdan il-komunità nisranija. U bejnietna l-insara hemm rabta li ħafna drabi aħna din ir-rabta bejnietna ma tantx inħossuha. Ġifieri ejja nkunu daqsxejn konkreti. Inti tmur il-qudies tal-ħadd, forsi tmur f'parroċċja li mhijiex tiegħek. Tintaqa' ma' nies li laqqas tafhom, tlaqt minn hemm ma tafhomx, x'sens ta' komunità hemm.
L-sfida dejjem li aħna għandna fil-komunitajiet parrokjali u fil-movimenti u fil-qadiet hija propju nibnu komunità stabbli. Persuni li jafu lil xulxin, u mhux biss jafu l-xulxin mwiċċhom, imma li qegħdin jikbru fl-imkien li inti tħoss li dak parti minnek, biċċa minnek. F'kelma waħda li bil-mod il-mod tasal sal-punt li kif kienu l-apostli fiċ-ċenaklu miġburin madwar il-Madonna li l-ajma tiegħu issir l-ajma tiegħek li nħossu tassew għal xulxin. Però jekk nieħduha bis-serjetà din u nirriflettu fuqha, inti min huma ħutek l-insara vera? Min huma dawk li inti taqsam il-kelma talla magħhom? Min huma dawk li inti qed terfa' t-tabija tagħhom bħala nisrani? Min huma dawk li inti tista' taqsam l-esperjenza ta' Ġesu magħhom? Jiġifieri fil-qudies li inti tmur, dawn in-nies li tintaqa' kulħadd ma jiċċelebra l-qudies ar-rasu u spiċċa kollox hemmhekk, il-qudies assistijaj tagħmel sens meta ċ-ċelebrazzjoni tal-komunità u twassal sabiex tibni aktar komunjoni bejnietna. Però sfortunatament ħafna drabi maħniex infittxu li nikbru fih dan komunità aħna fil-parroċċja, f'xi komunità madwar komunità reliġjuża, f'xi komunità ekklesjali. Imma sfortunatament il-qudiesa xi drabi ġibnija bħalma nagħmlu b'affarijiet oħrajn materjali fejn fien. Għandek supermarket tmur ma' nies oħrajn jixtru u ħadd li kellek tieħu. F'supermarket indejt fl-affarijiet materjali tiegħek u f'qudies tal-massa inti indejt b'affarijiet spiritwali tiegħek. Ċertament mhux qed nitkellem kontra l-mar qudiesa, imma qed ngħid li isma' jekk iridu nimxu l qudiem fil-ħajja nisranija tagħna, irridu nħallu iċ-ċelebrazzjoni tal-qudiesa tkabbarna f'sens ta' komunità u nifmu kif il-qudiesa toħroġ mill-istess ħajja tal-komunità, mhix xi ħaġa hemmhekk jmorru diversi nies għaliha, l-għaqda ta' bejnietna fejn qiegħda. Ċertament il-liturġija tesprimiha din, però fil-ħajja ta' kuljum kif qegħdin ngħixuha bħala nsara. Jiena naħseb dan huwa wieħed mill-iktar elementi dgħajfin ħafna illi aħna għandna anke fid-diyoċesi tagħna f'Malta. Jiġifieri fi-Knisja f'Malta naħseb dan is-sens huwa wieħed mill-iktar elementi dgħajfa li għandna u bir-raġun kollu anke l-Arċisqof tagħna Monsinjur Paw Cremona f'diversi interventi li qed jagħmel bħala Arċisqof qiegħed jinsisti bżonn li mmorru lejn il-Knisja kif kienet fil-bidu Knisja f'komunitajiet żgħar. Għaliex bekk nistgħu ngħixu anke din il-qalba ta' din l-imħabba jiena billi nkun parti minn komunità tal-massa, il-min inħobb il-min dawn in-nies. Saqsi għalilek innifsek f'sinċerità. Meta inti tmur għall-qudiesa, il-min tħobb il-min dawk in-nies. Jew huma wċuħ il rajthom dak il-ħin u tinsewhom eżatt kif toħroġ. Il-qudiesa hija din iċ-ċelebrazzjoni tal-imħabba li twassalna biex inkomplu nħobbu xulxin fl-qagħda ta' bejnietna. Ninsisti li n-nisrani mingħajr komunità mhuwiex nisrani jeżisti. L-insara jidħlu dejjem fiħdan il-poplu l-ġdid ta' Alla li issa huwa il-Knisja, il-komunità tal-Knisja. U allura eżisti importanti, ejjew nfittxu l-kol kemm aħna, nagħmlu dak l-impenn, noħorġu milli nippruvaw nagħmlu dak li hu minimu. X'inhu l-minimu li nista' nagħmel biex jiena mmur il-ġenna, biex jiena nsalva, biex jiena nagħlaq ħalq ma nafx min. Le eżisti mhix kwistjoni ta' hekk. Is-sbuħija tal-ħajja nistennija toħroġ meta inti qed tgħix din l-għaqda dil-komunjoni fl-imħabba u biex tħobb tkun taf il-min tħobb, tkun taf il-persuni, tkollok relazzjoni magħhom. Għandna bżonn eżistijaj li verament naħdmu l-kol kemm aħna sabiex noħolqu din it-tip ta' komunità nisranija fi żminietna. Ara kemm nikkritikaw il-Knisja xi drabi għal diversi affarijiet. Però dil-kritika, din mhix il-kritika xi saċerdot ma jikkritikaw xejn fl-omilijiet, dil-kritika tmiss il-kull wieħed waħda minna. Għaliex li nibnu komunità kollha għandna s-sem tagħna x'nagħmlu. Is-saċerdot għandu rwol tiegħu, però kulħadd għandu rwol tiegħu x'jagħmel. Jiġifieri din hija xi ħaġa li timpenjana kull wieħed waħda minna sabiex nibnu komunità tas-sew nisranija. Nixtieq nipproponi sabiex neħtlu f'din l-ispiritwalità ta' komunjoni li nara fl-aħħar ieħor huwa biċċa minni kif jgħidulna Ġwanni Pawlu Tieni. Ejjew b'mod informali wkoll nippruvaw noħolqu komunitajiet żgħar. Ħa nagħtikom eżempju. Pereżempju li b'mod informali inti tiġbor daqsxejn 4 min-nies, inġbartu titolbu fl-imkien, samtu l-kelma talla fl-imkien, l-aħħar darba mill-suġġeriment sabiex anke persuni jinġabru jitolbu rużarju fl-imkien. Nafek minn sema dit-taħdida u naf minn għamilha u twaqqaf grupp żgħir li jinġabru jitolbu b'mod informali rużarju. Kemm hija ħaġa sabiħa, imma tibda tinbena din il-komunità li jiena nara fil-dan il-ħaddieħor huwa parti minni, jien irid naqsam miegħu
din l-esperjenza tiegħi Ġesu. Hekk hija dak li anke aħna nippruvaw nagħmlu fil-laqgħat tat-Talb tal-Mir, illi ninġabru flimkien bħala komunità illi hemmhekk qegħdin naqsmu din l-esperjenza tagħna ta' Alla fit-talb. U allura eżistijej hemm x'nagħmlu. Ma nirrendux lil nfusna u naqta' qalbna. Qegħdin fi żmien sabiħ fil-Knisja, anke Malta li wara kien sinu d-Ġeċesan, aggressa tagħna anke l-isfid tagħna huma miftuħin għat nebbieħ tal-Ispirtu. Ejjew verament naħdmu ħalli nuru din il-laqda naħalluha tirrifletti l-imħabba tal-Trinità fiħdan il-komunità tal-Knisja. U fiħdan il-laqda naraf li ħadd ieħor biċċa minni mela eżistijej. Meta din nibdew nikbru f'din l-imħabba, ħadd ieħor ma jsirx il-kompetitur tiegħi. Xi kuntant sfortunatament anke fil-Knisja kemm għandna bżonn nissaffew minn dan l-element ta' kompetizzjoni. Kompetizzjoni fil-parroċċa, kompetizzjoni bejn il-parroċċa oħra, kompetizzjoni bejn festa oħra, kompetizzjoni bejn ma nafxiex.